L-istudent tagħna u stereotipi, il-rappreżentant ta' stereotipi il-frontman. Mark. Kif aħna Mark? Mhux ħażin, mhux ħażin. Tajjeb, tajjeb. Kif kienet s'issa l-ewwel ġimgħat tas-sena? Tajjeb, ifhimni. Kwieta. Kwieta, ma tistax ngħidlek isma' mort x'imkien jew mort x'imkien ieħor għax jiġri ħafna mill-ħin qattaw jew d-dar jew x-xogħol. Jew f'xi mixja l-immulaw forsi l-iktar. Imma naf li kellkom momenti ta' sodisfazzjon għax id-diska Oasi kienet sejra tajjeb ħafna fiċ-charts bħalissa. Ekku, le ferħan ħafna bir-rispons li tawna tas-song kemm lilu kemm lill-Lember. Naħseb kienet kollaborazzjoni li vera konnilna biex nagħmlu, ġifieri kienet l-ewwel ma rridx l-aħħar imma bħala band ħaġa mhux tas-soltu forsi li band tagħmel. Mhux tas-soltu, ġifieri hemm artisti barrani li ġieli jagħmlu album sħiħ, pereżempju Collaboration wara Sheeran pereżempju ħareġ album sħiħ kollu collaborations, jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa li artisti jiltaqgħu u jaqsmu l-talenti tagħhom flimkien fl-aħħar. Kif kienet l-esperjenza taħdmu member? Isa di mhux ġedha. Iżda mhux ġedha. Qed attenzjonejt, Importanti, titfaħħara jexef fuq it-television. Le, ħanejlek, Ember naħseb jekk xi ħaġa vera sabiħa li toġobni fiha li mal-ewwel taqbad il-kunċett, jiġifieri kif taqbad tgħid tkun taf x'ħad tagħmel mal-ewwel. Brava. Alright, fil-fatt meta semmajnila l-ewwel demo tas-song mal-ewwel femet li fejn iridu mmorru, fejn iridu naslu. L-ewwel kanna l-lirika lesta ġifieri. L-ewwel li smajt, l-ewwel li rajt jiena kienet il-lirika. Ekku. U għathom il-lirika kienet idea li verament toġobni. Fil-fatt batna l-lirika u mbagħad xi ġimgħat wara jekk hux xhur naħseb ġimgħat. Ġimgħat. Xi ġimgħat wara mbagħad tajnija ġiet il-garaxx fejn għamlu rehearsal aħna u hemmhekk semmajniela live jiġifieri ġol garaxx. U mbagħad minn hemm bdejna l-proċess biex dħalna fl-istudio u produċejna s-song. Rrid nistaqsi kif kienet member l-esperjenza, ċoħe rrid ngħid ukoll, ma kif kienet l-esperjenza tagħkom bħala band li taħdmu ma' ħadd ieħor li mhux parti mill-band dik fil-fatt rrid wassal għaliha? Le, jiġifieri kienet esperjenza sabiħa ħafna li inti jisek tingħalaq fik innifsek fiha ċertu limiti, il-fatt li inti qed taħdem ma' artisti differenti, ma' artisti femminili, bi stil kompletament differenti. Dik naħseb li tgħallem ħafna u tgħin ħafna lilna biex anke nikbru aħna fl-istil tagħna wkoll. Jiġifieri hija xi ħaġa importanti għal kull artist, jiena dejjem hekk ngħid, l-artist jikber meta jesperimenta, jagħmel collaborations ma' artisti oħra, fl-aħħar mill-aħħar hija esperjenza ta' tagħlim mbagħad meta tagħmel. U nemmen li kull artist irid ikun miftuħ għal kull stil, għal kull influenza. Jiġifieri ma jridx jgħid isma' jiena l-istil tiegħi huwa hekk u ħanibqa' hekk sakemm niskadi. Tibqa' open for interpretation u għal stili differenti għanajdek. Mela allura din is-sena kienet talikom ukoll anke esperjenza fis-sens li kellkom dan ir-riżultat riżultat tajjeb u sabiħ. Tajjeb ħafna, vera. Almenu tafu li ma' direzzjoni tista' tagħmlu tieħdu għadha pitada jew inkella jien naf terġgħu tippruvaw idejat oħrajn ma' nies differenti. Le, why not? Fiċ-charts lokali ġifieri fil-fatt marret tajjeb ħafna s-song kemm fuq it-televiżjoni u kif ukoll fuq ir-radju. Issa ħarsu l-qoddim biex nibqgħu nipproduċu mużika ġdida. U x'qed nistennew ma' stereotipi, jiena dejjem ikolli dir kurzità meta jkollna artisti bħalkom. Kolli kurzità x'hemm in the pipeline. Fimni, in the pipeline li hemm żgur hija aktar mużika, jiġifieri, u mużika bil-Malti, bil-lingwa Maltija. Bil-Malti. Paċi lejali lej il-lingwa. Lejali u hekk ħanibqgħu. Tajjeb, proset. Għax anke l-isem stess wara kollox. Stereotipi. Eżatt. Fil-fatt ġifieri mill-bidunet, bdejna dak kien l-iskop tagħna u naħseb nitkellem għal sħabi dak l-iskop li ħanibqgħu noħorġu diski bil-Malti. Ġifieri f'din is-sena u fis-snin li ġejjin qed niktbu kanzunetti ġodda, għandna kanzunetti li diġà huma rrekordjati qegħdin fuq l-iskaffa hemm Imma xi ftit minnhom għandhom ftit trap ukoll jiġifieri. Imma ġifieri matul din is-sena u s-sena li ġejja
naħdmu fuq music videos ġodda biex kemm jista' jkun nibqgħu noħorġu kanzunetti, però din is-sena u s-sena ta' qabel kienet sena unika, u ġifieri mhux tista' tgħid tippjana. Arrajt tista' irid ikollok pjan, imma dak il-pjan mbagħad tara kif tista' tbiddel hemm u tbiddel biex ikun jagħmel sens anke bħala timing, u ġifieri għax inti fil-mużika u fil-industrija tal-mużika it-timing huwa l-iktar ħaġa importanti. Hemm ċertu ħsieb u wara. Użajtu dan il-perjodu fej forsi l-affarijiet kienu ftit iktar kwiti biex fejna fina tiskopru ftit iktar stili differenti. Forsi. Eżatt, l-band, jiena fiktar kitba ta' mużika naf li intom biżi wkoll anke performances u hekk ikolkom ħafna gigs u hekk bħalissa kwita, is-sitwazzjoni kwita l-kulħadd. Però reċenti rajnihom ukoll il-belt. Iva, fil-miliet. Fil-żmien il-miliet 22 kien. Xi tnejn u xi ħaġek naħseb kien. 21 għax tiftakar li kellkom. Daqajna qudiem il-qorti fil-fatt kienet gig sabiħa. Jiena s-ġurnata qabel kienu magħna fil-programm. Ekku kellna Rodrik magħna fil-programm fejn kien isemmiha dwar ġurnata qabel għalilna l-għada jekk Salmulu minn hawn Rodrik. Salmulu minn hawnhekk u Stefan. U l-Gabriel. Eżatt. Konna daqajna qudiem il-qorti kienet sabiħax. Nies ġifieri hemmhekk hemm ħafna spazju hemm, ġifieri hija pjazza kbira. Allura min tixjat f'kantoniera u n-nies qishom qed jibżgħu minn xulxin bħalissa kien hemm in-nies fejn jimxu kulħadd isegwi r-regoli. Jien waqaft ftit ħin nsegwikom ukoll. Vera x'kien qalli mbagħad, kien qalli vera. Ekku. Le, ġifieri bħala gigs pjanati as such memx, ġifiri. We go with the flow. Sfortunatament, dik hija r-realtà. Imma ovvjament għandna xi events li huma bħal tiġijiet li huma kienu ilhom pjanati snin. Però le, gigs m'għandniex pjanati, però għandna ħafna affarijiet iktar pjanati li hija il-mużika u ġifieri kif qed ngħidu qabel. Ħafna ħadu vantaġġ minn dan il-perjodu wara kollox. Fil-verità ħdimna ħafna fuq lirika ġdida, ġifieri għax il-rehearsals qabel konna niltaqgħu iktar frekwenti wkoll u minħabba dis-sitwazzjoni naqqasna xi ftit. Però il-lirika m'għandekx limit u tista' tkun fejn tkun. Fejn tkun għax dejjem tista'. Dejjem tista' tiġi ispirat minn il-ħajja, ġifieri tibqa' tikteb il-lirika u mbagħad niltaqgħu fil-garaxx u nipproduċu l-mużika. Mark, aħna dejjem lill-kantanti li konna magħna ngħidulhom preparaw diska bil-Malti. Jew bil-lingwa Maltija jew inkella. Artist lokali jew band lokali. Jiena naħseb li ħadkun bil-Malti tagħkom. Ħadkun bil-Malti. Ħadkun bil-Malti. Li ma żiltu? Għażilna sieħbi fil-kabord tal-Kċina ta' Walter Mikallef. X'kien? Għalfejn għażilti? Jew għażiltu din. Walter Mikallef għalija jiena huwa artist fenomenali għax id-diski tiegħu għalkemm ma tantx jinstemaw ħafna jew forsi kien jinstemaw qabel imma forsi m'għadhomx. Il-lirika tiegħu hija profonda ħafna. Fil-fatt sieħbi fil-kabord ta' Kċina fiha ħafna bl-Ingliż ngħidu between the lines. Metafora. Metafora, dik il-kelma, eżatti. U xi kultant jiena nħobb nikteb dak il-mod ukoll, mod metaforiku, mhux li tikteb kliem li kulħadd jifhmu b'mod dirett. Jiġifieri li tikteb kliem li trid taqrah darbtej biex tifhmu. U li kważi jħalli iktar lokal interpretazzjoni li jiena nista' nifhimha mod mill-esperjenzi tiegħi. Inti tifhem mod ieħor x'għandek esperjenzi. Però mod umoristiku mbagħad sibi fil-kabord ta' Kċina tista' tfisser bħalissa il-ħarġa ta' kullum li qed nagħmlu fil-Kċina. Fil-Kċina. Vera, eżatt. Għax dik hija bħalissa kulħadd jinstab id-dar, jiġri bekk x'inettilhom isħabi qed lhom nagħmlu sieħbi fil-kabord ta' Kċina, bħalissa sieħbi huwa fil-kabord ta' Kċina. Vera. Però il-metafora li juża Walter Mikallef fis-song hija totalment differenti minn dan il-ħsieb. Għandha messaġġ vera profond fil-verità. Ekku. Aħna se nħalluk tipprepara, però qabel aħna se nsegwu music video. Ekku, se nsegwu l-music video ta' Għażi. Għażi flimkien naraw daqsxejn sakemm intom ovvjament tmorru tippreparaw. Xieħlew. Tajjeb. Nawguralek mela Ember se tidher f'dan il-video wkoll għaliex hija kollaborazzjoni li tkellimna dwar ftit ilu. Mark, nħalluk fin-naħa l-oħra tal-istudju ħalli tippreparanna għal sieħbi fil-kabord tal-Kċina. Ħansegwu minn hawn ftit ieħor. Waqfet id-dinja ma diġ iddur
عدوا اليم وعدوا الشهور وقفت الدنيا معنديش قلوب لو عايزين stop وقت الطلوع سيبنا الباجي سيبنا جدار عين عبود من الكومونيتà وفرحنا سمعت las fuori canta nostra re con noi tanta joie fil-bidu ta' tmiem fit-triqa mżejna intlifna fl-imkien Sibna l-paċi s-sempliċità ġodab għajna bod mill-komunità u fl-aħħar smajt la sfuri kanta l-osta r-riħ donnu id-danta Xwafi Fuq ir-radju smajnija bosta drabi u maddjaqna xejn l-inkludejnija wkoll anke fil-programm tagħna At Magic. Stereotipi kollaboraw ma' Amber fid-diska Vera Tajba Oazi. U issa innaħlu ħra tal-istudju. Sieħbi fil-Kapor Ċina, stereotipi tistennew hemmhekk. Jiddalbax bil-kimna around you Il-bib maluqna flima f'bija sew Għax sakemm tinsab hawnhekk xejn mhu se jbeżżani Il-bambin batek mingħajrek mimxi Jatta barraj tarrax il-witnej Għax sakemm tinsab hawnhekk ħadd ma jinkwitani Tibi fil-Kapor Ċina ħadd ma tilaq mill-dejja
kellimni bil-erra qatt ma sakkarni fil-kamra Fall-iskola ma nsimmulhom xejn dan is-sikriet jibqa' bejnietna tnejn għax sakemm tibqa' hawnhekk xejn mhux se jonqosni. Jekk hawn l-istorbi u toħroġ tagħtika issa hawn jien tagħti luġi ftara stax sakemm nibqgħu flimkien xejn mhux se jweġġana. Sibi fil-kabur faċċina qatt ma tilaq minn idejja qatt ma kellimni bil-erra u qatt ma sakkarni fil-kamra. Sibi fil-kabur faċċina qatt ma benġilni idejja qatt ma ħaraqni bil-ġamra u qatt ma kellimni bil-nejja. Sibi fil-kabur faċċina qed jgħidu li mhuwiex vera qed jgħidu li immaġinajtu biss jiena